L-anzjanità attiva u kura fil-komunità ħabbret investiment ta' aktar minn €900,000 f'dar il-mistrieħ fil-Furjana. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern bit-tema nwettqu flimkien u li għalija attenda l-Ministru għall-Anzjanità attiva Joe Etienne Abela. Waqt din il-konferenza ġie spjegat kif wara 35 sena inħass il-bżonn li jsir investiment sostanzjali sew favur faċilitajiet ġodda għal din id-dar li tospita madwar 45 resident. Fil-fatt bejn l-2021 u l-2022 il-Gvern diġà investa madwar €190,000. Dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u kura fil-komunità, Dr. Renzo De Gabriele, li sostna li titkompli l-ħidma sabiex id-djar immexxija mill-Gvern ikollhom l-aqwa servizzi u infrastruttura sabiex tingħata l-aħjar kura holistika li residenti li jgħixu fihom. Fil-fatt, rimarka li dan l-investiment mistenni jkun lest lejn l-aħħar ta' din is-sena. Hawnhekk bdejna t-tieni fażi issa tar-refurbishment fejn hawnhekk qegħdin inbidlu l-kmamar tal-residenti ta' taħt fuq, ġifieri qed inbidlu l-amara, qed inbidlu l-madum, qed inbidlu l-kmamar tal-banju, qed inbidlu s-suffetti, id-dwal, il-common areas, ġifieri l-sufanijiet, il-kċina, l-air conditioning li biss waħdu se jiġi €200,000. Ġifieri qed tinqala minn ta' taħt fuq id-dar. Il-Ministru Joe Etienne Abela sostna l-importanza ta' dan l-investiment li qed isir f'din id-dar favur l-anzjani li hemm fiha llum u għal dawk li qed jirrisjedu fiha fil-futur. Spjega wkoll li dan l-investiment kien importanti minħabba l-kundizzjoni tal-binja li ma' żmien bdiet tiddeterjora u bekk inħass il-bżonn li tiġi mħarsa l-istruttura tagħha filwaqt li jinżamm livell ta' standard għoli. Dan apparti mill-fatt li qed isir investiment sabiex jiġu offruti kliniki multidixxiplinari biex ir-residenti jingħataw trattament holistiku f'din id-dar. Aħna iffissati fi kwalità ta' ħajja aħjar għall-anzjani. L-anzjani ġewwa djar, l-anzjani ġewwa l-isptarijiet tagħna u l-anzjani fil-komunità. Dan ir-refurbishment li qed isir fid-dar tal-Furjana huwa wieħed minn l-inizjattivi varji li l-Ministeru tagħna jieħu favur l-anzjani.